Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ħadd wara nofsinhar, il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla fejħalla fl-aħħar jiem fosthom diskors mimli qajjat u isterizmu jattakka l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Fi protesta li organizza, Grech beda l-ewwel dwar il-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika. Biex l-Standards Commissioner ikun persuna illi għandu l-guts. Grech għal dan lejlet it-tielet vot u wara li huwa l-ewwel kien qabel dwar in-nomina tal-ex-Prim Mħallef Joseph Azzopardi biex ikun kummissarju għall-Istandards, iżda mbagħad ġie mġiel imur lura minn kliemu mill-establishment nazzjonalista. Bernard Grech kompla ma' sentiment tal-Aqda Repubblika u nfexx attakka lill-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Il-Kummissarju Angelo Kafa fejnu qiegħed? Fejni l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Lil dawk qudiemu, Bernard Grech għalilhom li se jibqa' joħroġ lin-nies fit-toroq. Irridu nibqgħu noħorġu fit-toroq ta' pajjiżna. Intant waqt il-protesta, il-Partit Nazzjonalista beda jiġbor il-flus bil-bramel waqt li l-Istazzjon Nazzjonalista spiċċa iġib filmati ta' nies jitilqu waqt id-diskors tal-kap.